can you give an explanation and try to introduce the idea? Mistoqsija interessanti. Iva, kelli ġiex pubblikazzjoni fuq eutanasja, u raġuni kienet mhux biex nagħmel number 1 xtaqt nistimula ftit il-ħsieb fuq eutanasja dak li jkunx jaħseb. Number 2 nara ħafna nies disprati. Number 3 xtaqt ikoll nagħmel daqsxejn enfasi wkoll fuq alternative medicine. X'inhi alternative medicine? F'nagħtu każ jien għandi cancer ħan nitkellem fuqi. Kura m'hemmx. Imma sabu x'imkien l-Afrika li għandek ċertu mushroom differenti li tista' tgħini. Bħala legislation jiena ma nistax inġiba dik biex nippruva tiġi legali. Naħa ta' customs ħajwaqfuk, minn naħa ta' port health ħajwaqfuk, minn naħa tal-health department ħajwaqfuk. Jekk xi ħadd ħajjejnek biex iġġiba ħejġi kompliċi miegħek li tipo li hija legali. Meta bdejt anki l-stem cells bħala treatment Malta kont wieħed minn pionieri biex nibniehom. Ħafna minnhom, ħafna mit-tobba, ħafna kienu kontrija għal xiex. Għax is-success rate hija ta' 30%, 20%, tista' ma taħdimx, hija ħela ta' flus. Issa jekk jiena ċ-choice tiegħi hija ta' finti li ħammut fi żmien 3 xhur 4 xhur. U għandi hope li ħanieħu dat-tip ta' treatment ħan fotti 20,000, ħan nissaġera ħan nitkellem tipa dika. Imma għandi hope li ħatejni. Id-deċiżjoni hija tiegħi, mhux tal-gvern, mhux tal-ebda stat. Għalla l-eutanasja daħħalta bħala kunċett ukoll li għandha tidħol eutanasja dak li jkun jiddeċiedi. Sabiħ jekk jien ħammut. Immut ma' tfal, ngħidilhom ċew qabel, mhux qed jistennew li ġurnata wara oħra l-ftit xhur sakemm jien niddispra u mmut waħdi u mit bil-paċi. Imma jrid ikolli wkoll iċ-choice li jkolli ta' xi ħaġa alternattiva. Jekk jien naħseb li kan nixrob dina għalkemm mhux legali ġimgħa Malta ħa nużaw skopi tiegħi personali li tista' tfejjaqni. Għax għandu jżomni l-istat. Għax għandu jżomni regulations. Għax jien għandi nistenna. U x'inhu raġunament tal-istat f'dan il-każ għalfejn jista' jwaqfek? Għax hija legali. Imma għalfejn il-liġi. Għax il-liġi tal-mediċina għandek li ċertu mediċina anke biex tinbih tittaddi minn ċertu fażi differenti. F'Malta morru. Ma tingħatax eżenzjoni lil nies li għandhom mar terminali u daw ħajmutu xorta u l-unika eżenzjoni li saret ħaġa storika fi żmien il-COVID biex intużaw il-vaċċini bla ebda studju fuqna. Imma xi ħaġa oħra m'hemm l-ebda ma tistax issir. Ħaġa oħra f'Malta naħseb wieħed mill-iktar ftit postijiet fejn mediċina jew parti minn mediċina jew ċertu minnhom li huma borderline ma' mediċina bil-forsi x'jagħmel spiżeriji. Pajjiżi oħra ċertu mediċina, eżempju Panadol, eżempju l-Ingilterra nista' x'jagħmel supermarket, anke l-Italja. Malta bil-fors tittixxija minn spiżerija. Barra minn hekk Malta wkoll għandna n-numru ta' spiżeriji huma limitati. Ma tistax imur jien napplika spiżerija. Tid bil-fors ta' fejn jew tbieħ jew tixxi minn spiżerija differenti. Tfiem ċertu issa forsi għax żgħir ir-raġunamenti għal x'maw spiżjara biżejjed ħafna argumenti. Jiena ma ċertu planning naqbel ġifieri ta' ċertu industrija għandek bżonn daqshekk, naħseb li l-iktar ħaġa li jbagħti minnu dal-pajjiż fil-fatt jew waħda mill-iktar huwa nuqqas ta' pjanar. Għax ma nagħmlux limitu fuq min ibih il-pasticci. Per eżempju, nista' ġifieri ara taħseb li mhux naqbel miegħek. Jew kemm jiftħu burgers, ta' fint fast food. Jien naħseb li kemm jiftħu supermarkets. U kemm għandna nagħmlu appartamenti u kemm għandna bżonn nagħmlu uffiċċji, ġifieri naħseb daw l-istudji fil-verità meta partikolarment inti għandek service area li hija tant żgħira biex huma kardinali, imma għamilna l-kontra. Imma l-unika settur li huwa regolizzat huwa tal-farmaċija. Mela tlaqna.